Żewġ irġiel Libjani nżammu arrestati wara li tresqu quddiem il-qorti akkużati bil-qtil ta' Libjan ieħor aktar kmieni din il-ġimgħa. Ramzi Abdul Hafid Abu Kemm u Hamza Kamel Bakux ġew akkużati bil-qtil ta' Mahmoud El-Mejdi fi triq il-Kapilla Mifsud il-Ħamrun. L-irġiel kienu akkużati wkoll li ftehmu biex iwettqu d-delitt, żammew ir-raġel kontra l-volontà tiegħu, ġarrew sikkina fil-pubbliku mingħajr permess tal-pulizija, kienu fil-pussess ta' arma waqt li wettqu delitt u ħsarat fi proprjetà. Abu Kemm waħdu kien akkużat ukoll li naqas milli osserva l-kundizzjonijiet tal-bejl filwaqt li Bakux kien akkużat li juri ċedif. Quddiem il-qorti iż-żewġ akkużati baqgħu sikta u kienet il-qorti stess li ddikjarat li l-akkużati qed isostnu li mhux ħatja kif tobbliga l-liġi. L-avukati tal-akkużati Arter Azzopardi u Kathleen Kalleja Grima ma talbux lill qorti għal ħelsien mill-arrest tal-akkużati. Kien nhar it-tnejn 14 ta' Mejju li għall-ħabta tad-9:15 filgħodu, il-pulizija kienet informata li f'residenza fi triq il-Kapilla Mifsud il-Ħamrun kien hemm persuna mitlufa minn sensija u fejn kellu anke d-demm ħireġ minn ħalqu. Il-vittma ddaħħal l-isptar fejn mill-ewwel irriżulta li kien fil-periklu imminenti li jitlef ħajtu. Fil-fatt jidher li l-Libjan kellu ġrieħi permezz ta' daqqiet ta' oġġett diebes kif ukoll kellu feriti li jidhru li saru permezz ta' oġġett li jaqta' bil-ponta u għamiet il-ħamis filgħaxija.